Bħala Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, illum iltqajna biex niddiskutu b'mod virtwali s-sitwazzjoni kera ħafna li hemm fil-Lvant Nofsani. Jiena saqsejt il-mistoqsija kif wasalna saw. Wasalna saw għaliex għadna f'sitwazzjoni fejn id-drittijiet għall-poplu Palestinjan u għall-poplu tal-Iżrael mhumiex l-istess. Dawn huma nies li jridu jgħixu flimkien fil-paċi u fis-sigurtà jekk ikollhom iż-żewġ stati tagħhom li jirrikonoxxu lil xulxin. Jekk mhux se naslu għal sitwazzjoni fejn il-Palestinjani u l-Iżraeljani igawdu l-istess drittijiet, forsi jkun hemm waqfien tal-ġlied għal ftit żmien imma mbagħad terġa' tinqala l-kriżi. U allura waqt li bħalissa żgur għandna bżonn li ikun hemm waqfien tal-ġlied li jieqfu ir-rockets min-naħa tal-Ħamas ta' Gaza lil Iżrael, jieqfu l-attakki bl-ajru mill-Iżrael fuq Gaza, jieqfu t-tkeċċija ta' familji Palestinjani mill-Lvant ta' Ġerusalemm, u mbagħad iridu nibdew niddiskutu bis-serjetà minn fejn ġej dan kollu. Sakemm il-Palestinjani jinżammu fil-faqar, imċaħda mid-drittijiet tagħhom, bla tama għall-futur, dawn huma affarijiet li jweldu ir-radikaliżmu, jweldu it-terrorizmu. U allura il-waqfien tal-ġlied huwa importanti biex ma jibqgħux imutu dawk in-nies li qed imutu, imma mbagħad għandna bżonn ukoll il-paċi u biex naħdmu għall-paċi rridu nagħtu każ li kull persuna tiġi stmata ta' persuna, mhux għax inti ta' pajjiż ieħor jew għax inti ta' nazzjonalità oħra inti inqas minn ħadd ieħor. Irridu niftakru l kollox qegħdin nitkellmu fuq l-art imqazza fejn ir-reliġjon Ġudajka, ir-reliġjon Nisranija u r-reliġjon tal-Iżlam jitolbu lill-istess Alla u l-ebda wieħed minnhom mhu inqas mill-ieħor. Il-futur jibda jekk bis-serjetà ikun hemm ġustizzja, ikun hemm libertà, ikun hemm sovranità, ikun hemm id-drittijiet ta' kulħadd imħarsa.